Pajjiżna hemm bżonn jieħu diversi miżuri hekk kif is-sitwazzjoni attwali fis-suq tax-xogħol qed tpoġġi theddida fuq il-produttività u l-kompetittività tan-negozji Maltin. Tiddikjara dan il-Kamra tal-Kummerċ, l-Intrapriża u l-Industrija li fi preżentazzjoni quddiem il-Kabinett għaddiet sensiela ta' proposti li permezz tagħhom dawn il-problemi jistgħu jittaffew. Fost dawn il-Kamra tal-Kummerċ tissuġġerixxi li jittieħdu miżuri u jingħataw inċentivi biex l-anzjani jkomplu fid-dinja tax-xogħol, isiru audits dwar il-ħiliet tal-ħaddiema, riformi fil-kurrikulum edukattiv tal-pajjiż, jiġu implementati miżuri biex tkun faċilitat l-ingaġġ ta' ħaddiema barranin kif ukoll issir kampanja internazzjonali li tippromuovi l-opportunitajiet ta' xogħol li wieħed jista' jsib f'Malta. Fid-diskors tiegħu il-President Frank V. Farrugia iddikjara li l-Kamra tal-Kummerċ qed tkun proattiva billi hi wkoll tipproponi soluzzjonijiet għal problemi eżistenti. Dan hekk kif iddikjara li n-negozji Maltin qed isibuha dejjem aktar problematika li jsibu nies bil-ħiliet neċessarji biex isostnu tkabbir tal-operat. Min-naħa tiegħu Nigel Mifsud, inkarigat mit-tfassil tal-politika ppreżentata mill-Kamra tal-Kummerċ, iddikjara li l-akbar sfidi attwali huma imposti fuq in-negozjanti Maltin minħabba l-kondizzjonijiet attwali tas-suq tax-xogħol. Min ħaddem f'pajjiżna qed jaffaċċja nuqqas sever ta' impjegati f'sitwazzjoni aggravata mill-livelli dejjem inqas ta' produttività, sqar Mifsud. Wissa li tkabbir sostenibbli tal-ekonomija jinsab taħt theddida hekk kif is-suq tax-xogħol lokali mhux ilaħħaq u teżisti sitwazzjoni fejn il-pajjiż ma jiflaħx jiddependi biss fuq ir-riżorsi tiegħu biex jilħaq id-domanda tal-ekonomija.